Diversi żoni f'Raħal Ġdid sfortunatament qed iservu għall-abbuż ta' droga, b'mod partikolari mill-eroina. Dan il-fenomenu kien evidenti b'mod partikolari fl-aħħar jiem, hekk kif il-ġimgħa filgħaxija persuna nstabet mixħuta f'waħda mill-latrini f'Raħal Ġdid b'overdose. Dan filwaqt li sibt filgħodu raġel ta' 35 sena ġie arrestat meta nstab fil-pussess tal-istess droga fil-viċinanzi. Dwar din l-sfortuna tkellimna mas-Sindku ta' Raħal Ġdid li spjegalna x'qed iwassal biex diversi vittmi ta' droga jabbużaw mid-droga propju f'din il-lokalita. Min joqgħod fil-lokalitajiet tal-madwar m'għandhomx ċentru tas-saħħa, allura tiġu hawn għas-siringi għax is-siringi jitqasmu l-ħin kollu. U naf li jitqasmu eluf fix-xahar jiena. ċifra minn hawn bejn wieħed u ieħor jista' jkun bejn 6,000 u 8,000. Ovvjament daw ħajabbużaw għax daw ikollhom bżonn jabbużaw jkun wasal il-ħin tagħhom li ħajabbużaw fl-eqreb post faċli għalihom. U nżeltajna viċin il-ċentru tas-saħħa kemm jista' hemm 50 metru għandna post latrina pubblika. Minkejja li l-latrini issa ġew magħmra b'kameras tas-sigurtà, wieħed xorta waħda ma jista' qatt jaqbad fil-fatt dan l-abbuż. Dan għall-fatt li l-abbuż isir fiż-żoni fejn ma hemmx kameras u għalhekk il-filmati disponibbli ma jistgħux iservu ta' evidenza. Madankollu evidenti jkun il-vandaliżmu ta' wara l-abbuż. Letrini ġodda, it-toilets maqluwajn, il-flushings, l-amara tat-toilets kienet diżastru. Sibna dmija, sibna ħafna apparat bħal siringi, bħal storjati, mdendin ġo xaftijiet, sibna dak kollu li jkun meħtieġ biex tabbuża mid-droga. Konxju mill-fatt li s-siringi jitqasmu b'xejn mill-gvern biex tal-inqas ma jinxteritx mart minn dan l-abbuż, is-Sindku Grima jgħid li wasal iż-żmien sabiex is-soċjetà tgħin lil dawn il-vittmi mod ieħor. Dan sabiex tal-anqas ma jkunx ta' detriment tar-residenti jew nies oħra fosthom tfal li jiffrekwentaw postijiet fejn sfortunatament qed isir l-abbuż. Għax iktar qed dan l-abbuż qed jiġri fuq barra. Jista' jkun forsi wasal iż-żmien, forsi ħajkun hawn minħa mhux se jaqbel miegħi. Imma ħanejda, issir xi post diċenti li għalmenu daw qed jabbużaw hemm, flok jabbużaw fil-postijiet pubbliċi kullimkien. Filwaqt li Grima rikonoxxa l-ħidma u l-isforzi tal-Pulizija qal li dawn mhux qed ilaħqu mal-ammont ta' xogħol u sfidi li din il-lokalità tirrikjedi. Sa dan it-tant konxi minn din il-problema s-sorsi qrib l-amministrazzjoni tal-Korp tal-Pulizija ikkonfermaw ma' News li hu fil-pjanijiet tal-istess Korp li fil-ġejjin qarib il-lassa ta' Raħal Ġdid ikollha iżjed riżorsi umani. Dan filwaqt li sostnew li kull ma jmur qed jiżdiedu r-rondi mill-Pulizija madwar il-lokalità b'mod partikolari qrib il-postijiet pubbliċi bħal ġonna u anke qrib il-latrini pubbliċi sabiex tkompli il-ġlieda tal-Pulizija kontra d-droga.